Għajnuna lin-negozji biex ikomplu jikbru, għajnuna lin-negozji li twassal biex il-familji Maltin u Għawċin itaffu d-daqqa tal-għoli tal-ħajja. Hija din il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista li komplit toħroġ biċ-ċar meta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg żar il-kumpless Gositano fix-Xewkija fejn kellu l-opportunità jiltaqa' ma' sidien ta' negozji kif ukoll diversi ħaddiema. Il-ħaddiema Għawċin tkellmu ma' Bernard Gregg dwar il-problema taż-żieda fil-prezz ta' affarijiet bażiċi kif ukoll dwar prezzijiet li qed jolew fil-ġar tal-merkanzija. Bernard Gregg fakkar fil-proposti li qed iressa il-Partit Nazzjonalista għal dan is-settur fosthom Fond Nazzjonali ta' 40 miljun euro sabiex tingħata għajnuna lill-industrija tal-manifattura u l-SMEs dan sabiex jelbu l-problema ta' spejjeż żejda. Apparti dan hemm il-proposta tal-Fond ta' biljun euro ta' investiment li se joħloq 10 setturi ekonomiċi ġodda li se jkabru l-ekonomija ta' pajjiżna għas-snin li ġejjin. Nkun qed nikkreaw mhux biss l-ispazju fejn min għandu l-kwalitajiet, it-talenti jiġi jkompli jiżviluppa, imma wkoll li żgħażagħ tagħna l-ħaddiema tagħna nkun qed nipprovdulhom jobs siguri ta' kwalità li jrendu paga tajba b'kundizzjonijiet eċċellenti. Proposti li ntlaqgħu tajjeb minn diversi żgħażagħ li jaħdmu fis-settur tat-teknoloġija, kif qalilna l-fundatur tal-kumpanija Trills, Karl Sultana. Kull industri ġdida li jkun hawn potenzjal ġo Malta aħna we're going to tap into għaliex hija xi ħaġa importanti biex we flourish in the future. Matul din iż-żjara Bernard Gregg kien akkumpanjat minn diversi kandidati għall-elezzjoni ġenerali li se jikkontestaw fuq 13 il-distrett.